Freddie Tonna mill Floriana. Missieri kien iħobb ħafna l-mużika, speċjalment operistika. U meta kien iżgħar kien mitla tat-Teatru Rjal tal-Belt Valletta, ġieli kien kumparsa u ġieli wkoll kien ikun jaħdem stagehand. U meta mbagħad iż-żewġ u ġi joqgħod il-Furjana fej sakemm iż-żewġ kont noqgħod jinhem ukoll, kien ħadni għand is-Surmast Agostino Camilleri. Oriġinarjament il-ħsieb ta' missieri kien li nitgħallem il-vjolin. Imma meta bdejt imur għall-lezzjonijiet u wara ftit, is-Surmast kien qallu lill-missieri, qallu għax ma talmux il-vjolinċell. U għall-missieri il-vjolin u l-vjolinċell għalik xorta, l-aqwa li bil-mużga. Għaddew is-snin u l-ewwel darba li ħriġ tindoq fi knisja kien fin-1958. Prattikament m'hawnx knisja u kappella f'Malta li ma daqqejt fihom tul das-snin kollha li f'dil karriera. Fl-1962 Freddy sar membru fl-orkestra tal-Ammiral. Inħolqod vacancy kien se jispiċċa Arthur Patch, iktar komunament magħruf bħala Turu, li jiġiħu is-Surmast Carmelo Patch. Kont applikajt għaliha, saret l-audition. Hemmhekk konna nidħlu fil-għodu, kien ġob papali, ġifieri, aħjar mir-Reġina. Namlu rehearsals, u mbagħad kien ikonna skont x'jorganizza l-Ammiral. Jew cocktail parties, jew dinners. Ġieli anke mbagħad kien hemm xi kellna concerts. Fl-orkestra tal-Ammiral, Freddie Tonna ltaqa l-ewwel darba mas-Surmast Joseph Sammut. Sammut kien isu Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Malli jitla fuq il-podium, isir isu l-jun. Imma wans li niżel, raġel fuq l-ġil. Dak it-tip kien hekk. Li kollu jgħidu lek minn fuq il-podium. Kien hemm żmien meta rrid nitlaq mill-orkestra. Rrid nitlaq, għax kont inħoss li kien qed daqs xi waħda mhux iżejjed għax kien ikollu raġun li jkun qed jgħid, imma kelli x-xewqa li nitlaq u naqbad karri oħra. Imma mbagħad l-affarijiet ħafna Giuseppe Curmi, il-Puse, dak li hija veru raġel li għen immens overkam ċertu diffikultajiet. Fl-1968 l-Orkestra tal-Ammiral saret l-Orkestra tal-Manuel. Mimma l-Ammiral li bna għat-Teatru Manuel, l-Orkestra bdiet tikber. U fost mill-ewwel mużiċisti li impjegaw kien hemm Turu Patch, dak li jiena tħalf minn floku fl-Orkestra tal-Ammiral. U fil-bidu u kien il-lider Turu. Meta fin-1976 Turu spiċċa bleta, jien sirt il-lider tas-section. Għall-provi, l-Orkestra tal-Manuel daret mhux ħażin, fosthom għal xi snin kellhom sala fi Biagio Steps. Fir-rehearsal rooms ta' Biagio Steps kellna l-ewwel speċi tal-librerija tal-mużga. Kellna vetrina hemm u konna npoġġu il-mużga fiha. U jiena is-Surmast Sammut kien għamilni li nibda nieħu ħsieb il-librerija. Naturalment waqt il-provi xi ċajta ma kinitx tonqos? Jew pereżempju taħbi xi ħaġa, pereżempju l-ark ma jkunx jista' jsibu fejn qiegħed u jfittex u jfittex. Jew tiskorda l-uftit il-vjolin jew lill-tarram jagħmlu l-om xili mal-bokkin malli għamlu maħalqu jibda jaħraq. Kienu jkunu daqsxejn goffi kultant ukoll. Imma l-ħajja fl-orkestra mhix ċajd biss. 1996 il-mewt ta' mużiċist promettenti. Kien Karl Claude Busuttil, kien violinista ta' 20 sena. Kien qiegħed jistudja l-Italja. Il-bambin ħadu waqt li kien qed jistudja, imma kien violinista promettenti ħafna. Konna morna fil-Knisja ta' San Pawl il-Belt u bubu dieħel daqqejna it-third movement li hu il-Marċ Funebri. Imma veru iqanqlek dak hekk u tħossek tara żagħżugħ dieħelek imma su. 1997 l-orkestra ma baqatx aktar taħt it-Teatru Manuel u saret l-Orkestra Nazzjonali.
l-orkestra ta' Teatru Manuel waqfet fid-9 ta' Settembru 1997. Ħarġu call for applications isu ma kienx teżisti orkestra oħra. Fil-call ġdida eliminaw it-trombones u t-tuba. Iġifieri daw żgur dawk li spiċċaw minn tal-Manuel ma kellhomx ċans jerġgħu jimpjegaw ruhom, għax laqqas talba li hom ma kien hemm. Tul il-karriera tiegħu Freddie Tonna għamel żmien orchestra manager kif ukoll logistics officer u kien ukoll attiv fl-unjen li tiddefendi lill-mużiċisti. Darba kellna konsert il-katedral tal-imdina u kien se jidderġih kolli nattart l-awċi. U konna għadna ma nistgħux naslu fiftejjim mal-gvern. Fil-ħin li suppost joħroġ is-sur Mast, l-orkestra qamet. Carmen Uvella, il-Bibi, Sigmund Mifsud u jien inżilna fil-platea u lill-udjenza kollha tajnihom din leaflet. Il-leaflet kien jgħid bl-Ingliż kien: "While you are waiting for the concert to begin, the orchestra are still waiting for their agreement to be renewed." Freddie Tonna spiċċa mill-orkestra bl-età ta' 61 sena. Jiena spiċċajt fit 2005. Karriera twila, karriera imqanqla, il-karriera mużikali ta' Freddie Tonna.